It-teżorir il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Antoine Zammit marfu l-Facebook sabiex jitlob parir fuq il-banking tal-Partit Nazzjonalista. F'Awwissu li għadda Zammit inħatar teżorir tal-Partit Nazzjonalista u jidher li diġà qed isiba diffiċli ferm sabiex imexxi l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista li fi kliem il-Kap Nazzjonalista nnifsu ma tantx jinsabu f'qagħda tajba. Fil-fatt Zammit kellu jirrikorri għall-għajnuna ta' grupp ristret tan-nazzjonalisti fuq Facebook bl-isem Grupp PN. Huwa talab lin-nazzjonalisti biex jippruvaw jgħinuh fuq xi ħaġa relatata mal-banking tal-partit. Dan il-messaġġ iżvelat ma' One News mingħand nazzjonalisti li qegħdin f'dan l-istess grupp. Qegħdin nifhmu li b'dan il-messaġġ Antoine Zammit talab għajnuna ta' persuni intiżi fil-finanzi biex jgħinuh kif se jħaddem is-sistema finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. Zammit kien l-unika persuna li applika biex jidħol għal din il-kariga wara li ġie mħeġġeġ biex jagħmel dan mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Antoine Zammit, magħruf bħala Mater Dei tal-Computers, ikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista f'Ħażabbar, iżda naqas milli ġie elett. Huwa ħapost David Camilleri li f'Ġunju li għadda rreżenja f'nofs kontroversja kbira wara li vvota fil-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li matula kellu jintela s-siġġu battal tal-eks deputat David Stellini. Charles Selvaggi, negozjant u kunsillier fl-imsida, kien l-unika persuna li ħareġ għal din il-kariga, iżda rtira n-nomina tiegħu ftit qabel il-vot. Għaldaqstant il-Kap Nazzjonalista kellu jirrikorri għas-sit tal-ħanut tal-Mater Dei tal-Computers biex jidħol għal din il-kariga sensittiva li ġor magħha responsabiltajiet mhux żgħar. Il-fazzjoni Busuttil kienet diġà bdiet turi dubji kbar dwar il-ħiliet fil-finanzi ta' Zammit biex jipprova jfejjaq is-sitwazzjoni wera li jinsabu fiha l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. U jidher li dan il-messaġġ tat-teżorir il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista kien iċċirasa fuq il-kejk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.